Id-dera t-immigranti jistennew għax-xogħol fil-Marsa ta' kull filgħodu kienet deskritta mill-Prim Ministru bħala waħda tat-tielet dinja. Joseph Muscat qal dan waqt diskors ta' Sliema fejn semma kif il-Gvern irid jindirizza din il-kwistjoni. U jien nistaqsi, għadin nistaqsu internament bħala Gvern, wasal iż-żmien illi dil sitwazzjoni ma nħalluwiex, wasal iż-żmien li ngħidu min irid iddaħħal persuni immigranti biex jaħdmu miegħu għal ġurnata jumejn, irid japplika biex jagħmilha dil biċċa xogħol, irid iħallashom kif għandhom suppost jitħallsu. Il-Prim Ministru fisser kif b'din ir-realtà mhux biss qed ikunu sfruttati ħaddiema barranin. Fi kliemu din hija xi ħaġa li qed tpoġġi wkoll lil ċerti ħaddiema Maltin fi żvantaġġ. Barra li niddefendu lil dawn il-ħaddiema mill-abbuż, niddefendu l-ħaddim Malti li ma jkollux għalfejn jiffaċċja sitwazzjoni li jgħidulu jew aċċetta inqas jew inkella nġibu l-barranin. Lejliet Kunsill tal-Ministri li se jiddiskuti l-kriżi tal-immigrazzjoni fl-Ewropa, il-Prim Ministru rrefera għal fatt li għall-ewwel darba fl-Ewropa hemm qbil li għandu jinqasam il-piż ta' din l-isfida u għalhekk se jkunu rilokati n-numru ta' refuġjati Sirjani. Pajjiżna jista' jkun qed jieħu 75 immigrant. Hawn Muscat saħaq li minkejja li f'pajjiżna il-waslit immigranti naqsu grazzi għall ħidma li saret, dan ma jfissirx li qatt ma tista' tfetx. U għalhekk aħna b'konsistenza, għax nemmnu illi dis-solidarjetà hija xi ħaġa li nridu nagħmlu, imma wkoll għax nemmnu illi jekk niġu fil-bżonn aħna ħammorru biex minn quddiem u ngħidu lill-Ewropa aħna għenna meta kellu bżonn ħaddieħor, issa għejnu lilna meta għandna bżonn aħna. Il-Prim Ministru temm jgħid li qed iħares il quddiem biex fil-Valletta Summit pajjiżi Ewropej u Afrikani ifasslu qafas li jwassal għal soluzzjoni fit-tul dwar l-immigrazzjoni. Dan huwa d-dover tagħna li fil-waqt li f'pajjiżna u għall-familji tagħna għandna l-ottimiżmu. Għandna ekonomija tant b'saħħitha, l-ikbar ekonomija fl-Ewropa, it-tieni inqas rata ta' qatt fl-Ewropa, l-iktar nies li qegħdin jaħdmu fl-istorja ma ninsewx id-dover storiku tagħna illi anke meta l-Ewropa għandha bżonn, li anke meta l-Mediterran għandu bżonn iċkejkna Malta tkun hemm biex twieġeb is-sejħa.